Għal-għonet kont nipretendi jena illi dan id-dibattitu kellu jisir fil-Parlament f'Malta l-ewwel. Rrid nkun nafx taħseb l-oppożizzjoni u x'taħseb il-gvern fuq il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Naturalment meta batalija Antonio Tajani l-għada li pratikament kien hemm l-attentat u għalli li hemm iċ-ċans li għalek nagħmlu din it-talba jsir dan id-dibattitu li ma stajx ngħidlu le. Naturalment mhux faċli li jkollok aġenda u tbiddilha fl-aħħar minuta biex tiġi diskuss xi ħaġa oħra. Però dan il-każ għall-Parlament Ewropew, għall-istituzzjoni tal-Ewropa huwa gravi ħafna, jirrifletti wkoll is-saltna tad dritt li għandna f'pajjiżna, jirrifletti wkoll din l-istorja kemm ma baqgħetx biss Malta imma marret oltre minn Malta fl-Ewropa kollha u fid-dinja kollha. U allura għalhekk il-Parlament ħass li mhux biss jagħmel dan id-dibattitu l-lejla, mhux biss li jistieden il-familja jiġu għaw mhux normalment li ssir u ssir minuta silenzju f'okkażjoni separata. Ma saħansitra llum ċevejna l-informazzjoni u l-aħbar sabiħa l-inqas f'din it-traċedja kera l-sala tal-konferenzi li inti wieħed mill-ġurnalisti li tkun fiha ħadd issemma għal Daphne Caruana Galizia u naħseb dan ir-rikonoxximent mill-Parlament Ewropew, mill-Ewropa li lanqas biss għadu ingħata mill-Istat Malti, mill-Gvern Malti, juri kemm f'din il-ħaġa anke wara qtil tagħha mhux biss il-Gvern naqqas milli jipproteġiha fil-passat milli jara li ma jsirilha xejn ħażin, imma anke ma ramew ta' saħansitra la jrid jiddibattiha la għadna fakkarniha b'mod ta' poplu Malti u Awċi, ma tħansitla l-unika attivitajiet li saru fil-pajjiż saru minn organizzazzjonijiet li m'għandhomx jaqsmu xejn mal-gvern.